Jumiħor fej pajizna ravvit vitmohra tal-Covid-19, bit-total ta' mwiet mil-bidu tal-pandemija lawn, issa tal 736. fl 24 si għan stabu 523 kaġdijt tal-virus fil-għat li fiq u 99 persona. Danifisser li l-kazi għattivi issa u ta' 3719. Dan il-total ma jinkludix la monta personi li għamlu użu mill honkits u ma rapportawx li huma pozittivi għal virus. La monta kazi ġodda u għaw numru rekord fejn issaq bizna il-500. Fl-axar 500, Fla thiem, bis kena iktar minn 1800 kazdi fil-wat li mietu 8 personi kaġun tal-Covid.